Minkejja azzjonijiet industrijali mill-Union ħaddiema maqudin, l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika rnexxielu jibgħat fil-ħin statistika importanti għal Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. L-istatistika turi lill-Unjoni Ewropea kif il-pajjiż irnexxielu jrażżan id-defiċit finanzjarju u jilħaq il-miri tiegħu. Dan ir-rapportaġġ ta' statistika huwa meħtieġ biex jgħin lil Malta toħroġ mill-proċedura tad-defiċit eċċessiv. F'dawn l-aħħar jiem il-Union ħaddiema maqudin ordnat azzjonijiet industrijali fl-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika minħabba nuqqas ta' parkeġġ għal ħaddiema. Waħda minnhom kienet li ma ssirx komunikazzjoni mal-Eurostat, li kienet tfisser li ma tintbaċċ l-istatistika meħtieġa li l-pajjiż kellu bżonn juri lill-Unjoni Ewropea biex Malta tinħareġ mill-proċedura ta' defiċit eċċessiv. Fil-bidu tal-2013 kien ġie deċiż li pajjiżna kabbar id-defiċit tiegħu iktar minn kemm stipulat fir-regoli Ewropej. Il-Gvern preżenti ħal passi kollha meħtieġa biex itejjeb il-finanzi pubbliċi u bekk jobdi id-direttivi mogħtija lil pajjiżna. Kien dan li rrid juri fl-istatistika mibgħuta fl-aħħar jiem li waslet fil-ħin minkejja l-azzjonijiet tal-UHM. Kieku rnexxew l-azzjonijiet industrijali tal-UHM u l-istatistika ma ntbatitx, mhux talli ma kienx ikun possibbli li pajjiżna jinħareġ minn dan il-proċess, imma talli kienu jinxteħtu dubji seri fuq il-politika fiskali tal-Gvern. Iktar minn hekk din id-deċiżjoni setet ukoll waslet għal sanzjonijiet finanzjarji fuq pajjiżna. Hemm ukoll ftehim bejn Malta u l-Fond Monetarju Internazzjonali biex ċerta statistika tinħareġ skont metodoloġiji maqbula u skeda fissa. Kieku dan ma seħħx kien jintefa' dellikraħ fuq l-istatistika ta' pajjiżna b'impatt fuq il-mod kif aġenziji tal-klassifikazzjoni tal-kreditu jħarsu lejn pajjiżna u b'impatt potenzjali fuq investiment dirett barrani. Madankollu għad ta' ħaddiema tal-NSO għażlu l-interess nazzjonali f'dan il-perjodu kritiku u ħadmu biex jintlaħqu id-dati stabbiliti u issir il-komunikazzjoni kollha meħtieġa. Dan minkejja l-azzjonijiet industrijali tal-UHM.